Mill-ewwel ta' Jannar, il-Portugal ħatmum ta' Presidenza l-Kunsill Ewropew għas-sitt xhur li ġejjin. Il-Presidenza Portugiża ġiet wara Presidenza Ġermaniża li matul ntlaħaq ftehim dwar il-Baġġett Ewropew flimkien mal-ftehim tal-Green Deal. Il-Ministru l-Affarijiet Barranin Evarist Bartolo qal kif din il-Presidenza se tkompli taffaċċja l-isfidi tal-pandemija. Suċċess li tinftehim imma mbagħad l-iktar ħaġa importanti jekk dak li tinftehim fuqu kif se jeffettwa l-ħajja tan-nies ta' kuljum fix-xogħol tagħhom, fil-ħajja tagħhom, fis-sistemi tas-saħħa, fis-sistemi tal-edukazzjoni u f'dak kollu li ngħixu fil-ħajja ta' kuljum. Sfida oħra l din il-Presidenza hija biex iżżid l-impjiegi. Portugal immexxi minn partit ta' soċjaliżmu demokratiku għandu l-valuri ta' drittijiet tal-ħaddiema u allura se jaħdem biex jagħti każ kemm id-drittijiet tal-ħaddiema kif ukoll li jipproteġi l-pensjonanti, t-tfal u dak kollha li għandhom bżonn fis-soċjetà tagħna. Il-Ministru l-Affarijiet Barranin qal kif il-Presidenza Portugiża mistennija tissokta bil-ħidma fuq l-isfida tal-immigrazzjoni. Il-Presidenza Portugiża qed tgħid irridu nsibu bilanċ aħna naqblu miegħu bilanċ bejn li ma nħallux kemm jista' jkun l-immigrazzjoni regolari dawk li jitilqu minn pajjiżhom u jidħlu f'pajjiżi oħra mingħajr permess, mingħajr jiġifieri ma jħarsu l-liġi. Imbagħad kif noffru opportunitajiet għal dawk li għandna bżonn għal tkabbir ekonomiku tagħna u fl-istess ħin kif tistma' ta' nies lil dawk li mbagħad għandhom bżonn għajnuna u tipprova tintegrum fis-soċjetà. Aħna ma' dik it-tip ta' bilanċ naqblu.